L-ambizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija li terġa' titnissel tama fost iż-żgħażagħ għal ġejjieni aħjar. Iż-żgħażagħ qegħdin jiġu għaliex qegħdin jaraw illi l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit taż-żgħażagħ, huwa l-partit tal-ġejjieni, huwa l-partit li jista' joffrilhom tama aħjar. Fid-diskors tiegħu tal-ħadd Bernard Grech qal li f'dawn l-aħħar ġimgħat aktar żgħażagħ komplew jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista għaliex qegħdin jindunaw li dan il-partit jista' jerġa' jsir il-mezz kif il-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħhom isiru realtà. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li żgħażagħ iħarsu lejn il-futur b'tama u kuraġġ. Mhux jimxi l qudiem għax jissieħeb ġo partit, mhux jimxi l qudiem għax huwa ħabib ta' politiku, jimxi l qudiem għaliex huwa kapaċi, jimxi l qudiem għaliex huwa jemmen fil-ħiliet tiegħu. Hekk irriduhom liż-żgħażagħ tagħna, hekk irridukom timxu il qudiem bil-ħila tagħkom. Aħna għandna dmir li niftħulkom il-bibien beraħ. Aħna għandna dmir li nħallukom timirħu. Għandna dmir li nagħtukom l-opportunità li taslu fejn intom tridu. Aħna għalhekk irridukom aħjar, aħna rridukom l-aħjar verżjoni tagħkom infuskom. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista huwa determinat illi jisma' u jilqa' din it-talba taż-żgħażagħ u jagħmel l-ewwel pass għal politika aktar matura.